Il-minuta tibda issa. Fabio Borg, artist. Għandek bżonn fl-ambjent madwarek meta tiġi biex produċi l-arti tiegħek? Magħluq fil-kwiet waħdi. Min ħadd ma jiġġudikani, ma ħadd ma jgħidli li dik tajba dik ħażina. U titfa' xi diski. Ta' ma jkun jazz astrat iktar hekk ipoġġini fil-mood. X'i tfisser il-kreattività għalik? Dik il-ħaġa li jiena at night l-affarijiet li jiena tnejx fi ħajata kuljum. Kemm jista' jkun dejjem inkun onest miegħi nnifsi. Bħal xi ħadd li qudiem Alla jitlob u jgħidlek għax jiena nirrabja qudiem Alla. There's nothing wrong. U jina fi xolti għadek li namel, ġifiri jek nkun rabja tal xi ħaġa li ġrati fil-ħajja, noħroġa wkoll. Fuq xi xed taħdem palissa? Il-wirja li għandi ġejja f'Jannar fil-kamra ta' fuq. Hemm din hija wirja partikolari għaliex għaliex jiena rrid illi nesprimi u noħloq xogħlijiet b'mod maġġel u f'qasir żmien. Għaliex? Biex noħroġ emozzjoni waħda u fil waħda.